Imbagħad resqu lejh id-dixxipli ta' Ġwanni u qalulu: Għaliex aħna u l-Fariżej isumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux? Qalilhom Ġesu: huwa l-mistednin tal-arus se jsewdu qalbhom sakemm il-arus ikun għadu magħhom. Imma jasal il-jum meta l-arus jieħduhulhom hemm magħhom u mbagħad isumu. Ħadd ma jraqqa libsa qadima biċċa drab ġdida għax inkella ir-roqa sellet il-libsa u t-tiċrita tikber. Anqas ma jqedu l-inbit il-ġdid f'damiġġani qodma tal-ġild għax inkella id-damiġġani jinfaqgħu, l-inbit jixteret u d-damiġġani jintilfu. Iżda inbit ġdid jitfgħu f'damiġġani ġodda u hekk iżommu tnejn. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. X'jiġi l-ewwel, is-sawm jew il-festeggiamenti? Ġesu ta' spjegazzjoni sempliċi lid-dixxipli ta' Ġwanni l-Battista. Hemm żmien lis-sum u żmien li tiffesteġġa u tiċċelebra. Li tkun dixxiplu u timxi ma' Ġesu ifisser li tesperjenza il-ferħ ġdid tar-rabta tiegħek ma' Kristu, imqabbla mal-ferħ tat-tieġ fejn wieħed jiequ sehem u jaqsam fil-barka u l-ferħ tal-koppja li għadhom kemm ingħaqdu f'imħabbithom. Imma jiġi żmien ukoll meta d-dixxipli tal-mulej ikollhom iġorru s-salib tat-tiġrib u l-purifikazzjoni. Għad-dixxiplu hemm żmien fejn jifraħ fil-preżenza tal-mulej u jiċċelebra t-tieba tiegħu. U hemm ukoll iż-żmien meta jfittex lil mulej b'umiltà, bis-sawm u b'soba għal dnubietu. Inti tifraħ bil-preżenza tal-mulej li hu dejjem miegħek u tesprimi soba u ndiema għal dnubietek. Ġesu jkompli jwissi lid-dixxipli dwar il-problema ta' moħħ magħluq li jirrifjuta milli jitgħallem affarijiet ġodda. X'rid jimplika Ġesu bit-taqbila tal-ilbiesi u l-imbejjed ġodda li ma titrattahomx bħal ma titratta dawk qodma? U jrid li l-moħħ u l-qalb tagħna ikunu bħal damiġġani ġodda tal-inbit, miftuħa u lesti li jilqgħu l-inbit ġdid tal-Ispirtu Santu. Int ħerqan biex tikber fl-għarfien u l-fehma tal-kelma t'Alla u tal-pjan li hu għandu għal ħajtek? Mulej, imlini bl-Ispirtu Qaddis tiegħek, ħalli nikber fil-għarfien tal-imħabba u l-verità tiegħek. Nfittex bil-ħerqa lilek fit-talb u fis-sawm. Ħallini nżomm il-bogħod mid-dnub u nara li ħajti tkun taqbel aktar bisħieħ mar-rieda mqazza tiegħek. Għamel li dejjem insib il-ferħ fl-inarfek, fl-inħobbok u fl-inservik. Amen.